Il-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 4 vers 19 sa 21 jaqra hekk. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom. Ejdulna intom jekk hux sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla. Għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu iddewhom u telquhom. Għaliex minħabba il-poplu ma rfux kif jaqbdu jikkastigawhom. Għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja lil Alla għal dak li ġara. Hawnhekk qed naraw rakkont fil-Bibja fejn Pietru u Ġwanni fejqu persuna u dow jevanġelizzaw l-isem ta' Jaxua il-Messija u għaldaqstant ġew arrestati ttieħdu quddiem il-qassis il-kbir u ġew medda biex ma jkomplux ixandlu dan l-isem ta' Jaxua il-Messija. U qed naraw il-Pietru u l-Ġwanni qed jgħidu nisma' ma jistax ikun. Mela aħna se nagħmlu dak li għedilna l-bniedem u ma nagħmlux dak li għedilna Alla. U fil-fatt jgħidlek reġgħu iddewhom u telquhom. Illa għaliex il-ħsieb tal-lum huwa dawn il-versi. Illa għaliex dawk li magħna qed isegwu it-tagħlim bibliku li qed nagħmlu l-istudju bibliku li qed nagħmlu fuq l-iskatoloġija fuq l-aħħar żminijiet jafu li il-kelma tgħid li dak li ġara irid jerġa' jseħħ illa għaliex m'hemm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx. U dan ħbib tiegħi diġà beda jsir illum il-ġurnata, diġà qed narawh illum il-ġurnata jsir quddiem għajnejna. Pajjiżi fejn Kristjani, kredenti jiġu maqtula illa li xjemlu f'Jaxua l-Messija. Għandek pajjiżi fid-dinja fejn ma tistax tidħol bil-Bibja, inkella tiġi arrestat u mitfawk il-ħabs. U nafu wkoll li fil-futur, illi ma naħsbux li huwa il-bot ħafna meta jkun qed jirrenja l-bniedem ta' Dnub l-Antikrist, dak li jkun qed jipprepara it-triq għal Satana, ser jgħaddi l-Kristjani l-kredenti minn dawn l-istess affarijiet. Ħafna se jkunu li jiġu arrestati, li jkunu qed jiġu jevanġelizzaw l-isem ta' Jaxua l-Messija, biss infakkarkom li anke llum qed narawhom dal-affarijiet. Naraw gruppi fis-soċjetà illi jiġu kontra dawk li jevanġelizzaw l-isem ta' Jaxua l-Messija. Naraw gruppi fis-soċjetà illi jippruvaw iżabbilħu l-isem ta' Jaxua l-Messija. Naraw gruppi li mhux qed jieħdu pjaċir bit-tagħlim bibliku li qed joħroġ hemm barra u qed jippruvaw jagħmlu minn kollox biex il-kelma t'Alla jalquha ma teqpax tinstema'. Qed jippruvaw jagħmlu minn kollox biex joħolqu l-isem ta' Jaxua l-Messija. Biss dan qed jerġa' jsir ukoll fuq skala kbira u bħal Pietru u Ġwanni ħafna se jiġu arrestati, ħafna se jiġu bitfu l-ħabs, ħafna ta' dinna l-kelma ser immutu minħabba l-isem ta' Jaxua l-Messija. Imma biex infakkarkom xejn ukoll l-Iskrittura fil-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 10 vers 28 u tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Imma aktar ibżaw minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fil-fern. L-istess bħal Pietru u Ġwanni aħna meta niġu attakkati, aħna meta niġu persegwitati, aħna meta niġu arrestati u bitfu għal-ħabs għax qed nitkellmu fuq l-isem ta' Jaxua m'għandniex nibżgħu u m'għandniex naqtaw qalbna. Imma għandna nagħmlu dak li x-xogħol li Alla qabbadna biex nagħmlu u ma noqogħdux għal dak li qed jgħid il-bniedem. Illa li xiridu nidhru quddiem Alla xi darba u nagħtu rendikont. U jekk ir-rendikont tiegħek tridu jkun nadif inti trid tagħmel dak li Alla qed jgħidlek u mhux dak li jgħidlek il-bniedem akkost li taqdim il-persekuzzjoni. Il-persekuzzjoni infakkarkom hija l-uniku ħaġa li Jaxua għalinna li ħajkun hawn f'din id-dinja. Għall-kredent, għal min jemmen, irid jgħaddim mill-persekuzzjoni. Il-persekuzzjoni huwa dak in-nar illi inatfek, jirraffinak bħalma inatfu il-fidda pereżempju għadduha minn ġo n-nar biex jisseparaw il-fidda mill-ħmiġ minn mal-fidda. U biex jiġi separat il-ħmiġ minn ġo fina, jkun hemm bżonn ngħaddu minn din il-persekuzzjoni. Imma ma nibżawx. Qalbna ma naqtawix il għaliex aħna rridu nagħmlu dak li Alla jgħidilna imma mhux dak li l-bniedem qed jgħidilna. Xabat xalom.